Jekk il-kriminali tal-Bank Pilatus jitresqu l-qorti ta' parti mis-sistema ta' abbuż u korruzzjoni li hawn f'pajjiżna. Kliem il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina meta tlieta filgħodu kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-qorti. Konferenza li matula ressa appell kontra deċiżjoni tal-Primawra tal-Qorti Ċivili li ma laqatx it-talba biex il-Maġistrat Nadine Lija ma tismax il-każ kontra l-Kummissarju tal-Pulizija dwar il-Bank Pilatus. Da minħabba li Nadine Lija hija qariba tal-avukat tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Pawlu Lija. Aquilina fakkar kif il-Bank Pilatus twaqqaf bl-iskop li juża lil Malta bħala ċentru tal-ħasil tal-flus ta' persuni b'saħħa kbira, inkluż il-familja tal-President tal-Azerbajġan. Robert Aquilina qal li fil-waqt li l-qorti qalet li huwa dritt li wieħed jappella, Repubblika m'għandix dritt li jkollha smigħ xieraq fil-qorti ta' pajjiżna. Aħna ma naqblu assolutament xejn ma' dik id-deċiżjoni, il-pariri legali kollha li għandna kollha jgħidulna illi aħna din fissew u għandna dritt għal smigħ xieraq bħal m'għandu dritt kulħadd, u allura dalgħodu qed nippreżentaw appell kontra dik id-deċiżjoni u qed nimpenjaw ruħna minn issa illi jekk bir-rimedji illi aħna għandna fl-Qrati Maltin ma jirnexxinniex inwaqqaw dik id-deċiżjoni, aħna qed nimpenjaw ruħna illi mmorru quddiem il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem biex nieħdu ir-raġun hemmhekk. Il-President tal-Aqda Repubblika li qed tkun assistita mill-avukat Jason Azzopardi saħaq illi l-qorti qalet li ma kienitx qed tagħtihom id-dritt ta' smigħ xieraq minħabba l-fatt li mhux qed jitolbu xi ħaġa personali għalihom, iżda qed jitolbu xi ħaġa għall-pubbliku fl-interess tal-poplu Malti. Għalhekk quddiem dan kollu Robert Aquilina qal jekk l-appell tagħhom ma jintlaqax f'pajjiżna se jkunu qed imorru quddiem il-Qorti Ewropea. Aħna qed induru fuq in-nies u qed nitolbu lin-nies sabiex jgħinuna finanzjarjament biex ikunu nistgħu nfinanzjaw dawn il-kawżi li qegħdin nagħmlu b'mod partikolari dal-appell li qegħdin nagħmlu u li aħna biħsiebna illi jekk ma jintlaqax hawnhekk lokalment immorru quddiem Qorti Ewropea biex nieħdu ir-raġun hemmhekk. U allura qed inniedu din il-crowdfunding campaign biex in-nies ikunu jistgħu jiffinanzjaw dawn l-inizjattivi tagħna. Robert Aquilina insista li flimkien mal-pubbliku irridu jagħmlu tajjeb għal fatt li l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali qed jipproteġu lill kriminali bl-aġir tagħhom.